Kollox kien saplessa biex is-sibt il-Palazz tal-Verdala jiftaħ il-bibien tiegħu għal dawk li ser jattendu l-August Moon Ball ta' din is-sena. Ftit sigħat qabel l-avveniment il-President ta' Malta Mirjam Spiteri de Bono żaret l-aħħar preparamenti li kienu għaddejjin sabiex dan il-ballu jkun suċċess. Matul iż-żjara tagħha l-President segwit mill-qrib ix-xogħol li qed isir u rringrazzjat lil ħaddiema kollha kif ukoll lill-membri tal-Armata li kienu qed jaħdmu fuq il-ġnien tal-Verdala fi sħana kbira. Il-ġnien tal-Palazz ser ikun imżejjen bi fjuri għall-okkażjoni u dawk preżenti ser ikunu jistgħu jgawdu minn serata mużikali mill-banda tal-Forzi Armati kif ukoll il-Big Band Brothers. Mirjam Spiteri de Bono saħqet li din is-sena dawk kollha li ser jattendu ser isibu sorpriża mill-isbaħ dan sabiex l-interess jibqa' wieħed b'saħħtu. Il-preparamenti ilhom għaddejjin. Għandna core group ilu stabbilit 31 sena taħt it-tmexxija tal-Markeżin Ġera De Petri Testa Ferrata, Daniel, li minn tfulitu tista' taħseb kemm akkumula esperjenza u kemm anke hawnhekk il-Kastell Verdara kif jista' toħroġ l-aħjar tiegħu għandu idejat. Miegħu għandna wkoll min jħossib il-catering, min jħossib l-armar tal-fjuri. Din is-sena għandna affarijiet ġodda li min issa ngħidhom se jkun jafhom biss min ser jiġi hawnhekk. U ovvjament kulħadd jagħmel l-almu tiegħu biex din tkun suċċess. Ippruvajna ntuha libsa ġdida anke b'ċerta dekorazzjonijiet, anke l-mod kif is-serata tiżvolġi. Nisperaw li l-effort kollu li sar jissarraf fondi ħalli il-Malta Community Trust Fund tkun aktar qiegħda f'pożizzjoni illi tgħin il-bżonnijiet varji kultant dejjem differenti u li joħorġu minn ċirkostanzi ta' tbatija ġodda illi niffaċċjaw. L-August Moon Ball ta' din is-sena ser ikun it-tieni wieħed taħt il-patroċinju tal-President Mirjam Spiteri de Bono. Il-ballu ser ikun qiegħed jibda l-ħabta tas-7 ta' filgħaxija u l-qiegħ kollu ser imur għal Malta Community Trust Fund li għalana u l-inni tagħha jibqa' għal dawk l-aktar vulnerabbli fosthom il-pazjenti tal-kanċer.